Grazzi mulej. Nilqawkom aħważis fuq YouTube, grazzi tal-li qegħdin magħna. Nistedinkom biex tiftħu qalbkom, tiftħu iva tinsew dak kollu li għaddej madwarkom u tiffukaw fuq il-messaġġ li l-mulej għandu għalina llum, halleluja. Nirringrazzja l-Mister Qaddis ta' din l-opportunità u nirringrazzja wkoll lill-pastors tagħna ta' din l-opportunità, l-Pastor Gordon u l-Pastor Mariella. Grazzi l-mulej għalihom. U fil-fatt kontet batit li messaġġ fil-fatt Pastor Mariella u ħassit fl-ispirtu u importanti li naqsmu għax il-mulej kellimna li għaw xi ħadd fil-kongregazzjoni li għandu nuqqas ta' missier f'ħajtu. U illum il-mulej ħajirrevelalek lilu nnifsu bħala il-missier ta' min m'għandux missier. The father to the fatherless. Jiena personalment sirt nafu l-mulej. Ma sirtx nafu b'xejn iżjed ħlief il-missier li ma m'għandux missier. Għax jiena tlift il-missier żgħir, għaw min forsi ma tilfux il-missier u ma qatt ma kien preżenti f'ħajtu. Jekk inti dik il-persuna kun naf iftaħ qalbek għax illum il-mulej ħajkelmek u ħajorik li huwa l-missier. Amen. Iftaħ qalbek għalih. Iftaħ qalbek ħalli verament jurik dak li missierek f'did-dinja ma seta' qatt ikun huwa hu. Jista' jagħmel kollox u ħajtik verament it-toma ta' vera missier kif ikun. Ħatħoss tan-nieqa madwarek. Iftħu qalbkom biex tirċievu l-aħwa. Grazzi Missier Qaddis. Halleluja. Illum fil-fatt ġimgħa tista' tgħid ftit inqas minn ġimgħa qabel il-konferenza sewwa, illum ħanamilha ta' Ġwann il-Battista. Ħanħejji it-triq. Amen. Halleluja. Ħanħejju it-triq. Mhux jiena biss imsejjaħ biex nagħmel dan, imma aħna l-koll speċjalment sewwa aħna l-koll speċjalment ukoll anke dawk li qegħdin fuq YouTube. Anka li qed jisimgħu il-messaġġ online. Aħna imsejħa biex inwittu triq ħalli l-mulej jinvadina. U llum propju ħanitkellmu u ħanifhmu iżjed x'għandna nagħmlu biex verament aħna nkunu f'pożizzjoni li nirċievu aħjar il-messaġġ, li nirċievu dak li l-mulej għandu għalina sewwa. Ħankunu qegħdin iżjed f'pożizzjoni biex nagħmlu dan sewwa u ħanaraw kif u x'inhuma l-affarijiet li rridu nneħħu minn ħajjitna biex dan iseħħ sewwa. Mela llum preparazzjoni għal ġimgħa glorjuża li ġejja fuqna, amen. Halleluja. Thank you Jesus. Iżajija 40:3, u mbagħad naraw ukoll fit-Testament il-Ġdid ukoll, naraw li jgħidlek leħen jgħajjad ħejju triq għal-mulej fid-deżert wittu għal Alla tagħna modija fix-xari. Halleluja. Hekk kif kellu jkun mbagħad ġie mwettaq minn Ġwanni il-Battista. Amen. Li wetta triq għal-mulej bil-mamudija tal-indima, bil-mamudija tal-ilma sewwa biex imbagħad jiġi l-Messija bil-glorja tiegħu ħalli u jmiss u jagħmmed bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Amen, halleluja, grazzi Missier. L-Amplified Version naqraħħa bl-Ingliż tajt hekk għax tagħti iżjed flavor biex niftehmu. Sewwa, a voice of one is calling out. Clear the way for the Lord in the wilderness. Remove the obstacles. Make straight and smooth in the desert a highway for our
Lord. Hallelujah. Mela hawnhekk qed naraw ċara li hemm il-muntanji, u l-muntanji huma dawk id-diffikultajiet li għaddejjin minnhom, dawk l-affarijiet li qed itelfukom, dawk l-affarijiet li mhux iġaluna nesprimu ruħna to the full fil-mulej. Huma dawk l-affarijiet li jżommuna lura. Fil-velis aħna ninħbew fl-aljenazzjonijiet tal-ħajja tagħna. U l-ġaluna ninsew minn veraħna fi Kristu. Amen. Allura x'qed jgħidilna? Dawk ħajtwitta kollox, ħajjiġi kollox level ħalli nkunu nistgħu nkunu nħallu dik bħala qisha highway, runway għall-Ispirtu Santu biex jiġi jinvadina. Amen. Hallelujah. Xi ġmiel. Thank you Jesus. Illum ħanitkellem fuq dak li ħanitkellem kollu ta' fuq. M'hemm xejn li ma tafux minnu. Mhux ħanajt xejn li ħatajdu, di qatt ma smajta. Kollu ovvju li ħanajdilkom, kollu ovvju għal moħħ. Imma ħafna drabi qatt ma jkun ovvju għall-azzjonijiet tagħna. Ikun ovvju għax nafuhom, imma meta niġu għall-azzjonijiet ma jseħħux. U dik hemmhekk fejn iridu naħdmu, hemmhekk issa fejn dak li nafu mhux biss inkunu nafuh, imma jinżel fil-qalb ħankunu nistgħu ngħixuh għall-glorja tal-mulej. Mela ftakru u rridkom tagħmlu ħaġa. Mhux biss tajdu u iva din nafa. Irridkom qabel ma nisimgħu dan kollu sewa iva nafa imma jien ħajti illum qed tirrifletti dak li jiena naf. Hekk irridu nitlu għaliha dan il-messaġġ sewa għax jidħol u ħanitkellmu fuq ukoll l-ispirtu ta' familjarità li jiena naf li rrid nagħmilha għax tant smajta tipo Ġesu jħobbok. Kemm il-darba smajta Ġesu jħobbok. Li tiġi sa xej, jidħol l-ispirtu ta' familjarità. Irridu nneħħuh għax dak huwa għadu kbir l-ispirtu ta' familjarità. Irridu verament ngħidu isma' neżamina lil innifsi. Dan li qed jitqal bħalissa jien illum qed ngħixu mela hija b'dan il-mindset nidħlu għal dak li ħanisimgħu. Amen. Grazzi Mr. Qaddis. Nirringrazzjak Alla tiegħi tal-li ħatiftinna qalbna u tiftinna moħħna tiegħi l-ewwel wieħed mulej. Nirringrazzjak Mr. Qaddis Taħuti. Nirringrazzjak tal-qawwa tal-Ispirtu tiegħek ħad tikkonviktjanna qalbna minn hawn mhux ħaniħorġu l-istess. Iva mulej nirringrazzjak mulej tal-preżenza tiegħek tanġibli ħattina mulej revelazzjoni sħiħa ta' dak kollu li ħanisimgħu illum f'isem Ġesu Kristu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you. Mela, ħanitkellem fuq jekk il-mulej jtini il-ħin, u ġifieri rid iwassal minuti biex jagħmilha. 8 punti. Sewwa 10 fatturi li huma li tuk li jgħinuk u li ħajjnuna nifmu fejn aħna nirranġaw biex nirċievu aħjar. Illum qed nagħmilha bl-iskop għall-konferenza, però di ħatejna għall-ħajja ta' kuljum. Sewwa għax xew nisbaħ milli nirċievu il-kelma tal-Alla, xew nisbaħ milli mhux nirċievu biċċa minna imma nirċievu revelazzjoni sħiħa tagħha u ngħixuha ta' kuljum. Amen. Halleluja. L-ewwel punt. Ftakru dan kollu ovvju. Imma huwa ovvju fil-ħajja tiegħek ta' kuljum. Sewwa. L-ewwel waħda hija l-ewwel ħaġa li tista' tellifna hija meta tkun bla fidi. Mhux ovvja. Ħatajduli, ovvju. Bla fidi. Naraw flut 11:6 naraw hekk. Mingħajr il-fidi ma jistax ikun li wieħed joġob il-Alla. Għax kull min jersaq lejn Alla
jeħtieġlu jemmen li Alla jeżisti u li hu jagħti ħlas xieraq lil dawk li jfittxuh. Sewwa, mela l-ewwel ħaġa bażika ta' kollox hija l-fidi. Hija l-fidi. Nissil tal-ewwel ħaġa għal dik ir-raġuni, ovvjament, għax mingħajr il-fidi l-oħrajn kollha mhux se jagħmlu sens. Jekk id ma temminx li Alla jista' iwetti triq, mela inti hemmhekk minn hemm tibda. Sewwa, il-fidi hija l-unika u l-aħħar triq biex tirċievi. L-unika u l-aħħar triq. M'hemmx update oħra fuqha. Il-fidi hija l-pjattaforma. Amen. Alla tagħna huwa Alla għajjur. Forsi hawn xi ħadd minnkom x'inhi di? Imma Alla tagħna huwa Alla għajjur jgħidha f'Eżodu 34 vers 14. Meta hu jiġi wieħed mill-għażliet tiegħek, meta hu jiġi wieħed mill-alternattivi tiegħek tal-ħajja tiegħek, mela inti hemmhekk qed taqsmu ma' ħafna oħrajn. Lilu mhux qed titfgħu fil-post li huwa ħaqqu li huwa ċ-ċentru tal-eżistenza tiegħek. Sewwa? Allura hemmhekk qed tibblokka il-barka, qed tibblokka biex tirċievi minnu meta inti tagħmlu ħafna mid-drabi sfortunatament tal-kemm dina fuqha nagħmlu għalih immorru l-aħħar. U mhux immorru qudiemu, pereżempju, insemmu l-mart, xi ħaġa komuni, sewwa mela insemmu l-mart. L-ewwel naraw mit pariru daw l-affarijiet. U mbagħad wara li nkunu missejna l-qiegħ hemmhekk forsi immorru nfittxu l-mulej. Mentri għandha tkun bil-kontra. Iva nfittxu l-mulej għax huwa t-tabib, huwa li jfejja, huwa li Alla tal-impossibbli, huwa li ħajaqlana mill-madma tal-mart, amen. Mbagħad iva, tajjeb li tmur għand it-tabib. Alla tajjeb għand tmur it-tabib. Għax it-tabib ħajtik id-dijanjosi. ħatkun allura tista' tiffoka t-talb tiegħek specifikament laser sharp fuq il-problema. Wis probabbli ħajajdlek x'isima tkun xi isem daqshekk, wis probabbli. Imma l-inqas ikollha isem u l-għandha isem ikollha tmil quddiem il-mulej. Halleluja. U dik is-sabiħ tagħha. Amen, halleluja, m'hemmx isem li huwa fuq l-isem tal-mulej, l-isem tal-mulej huwa fuq kollox. Allura l-moment li inti tajtu, kollox ikollu jmil. Halleluja, grazzi Mr. Addis. Gloria al-mulej. Persuna bla fidi ma jistax jirċivi xejn minn Alla. Ovvja di, u żgur li ovvja. Imma dawk li hu ovvju għal-moħħ mhux ovvju għall-azzjonijiet tagħna ta' kuljum. Ejja qed ngħidilkom din biex verament niftħu qalbna li għadi, għax di importanti. Di ħaj tkun ta' breakthrough għal ħafna minnkom hawn l-ewwel wieħed lili. Amen? Halleluja. It-tieni ħaġa biex inħejju triq ubbidjenza totali għall-kelma tal-Alla. Tafuha di? U żgur li nafuha. U żgur li nafuha. U żgur nagħmlu għadi? Ubbidjenza totali. Totali hija l-keyword. Amen. Deuteronomju 28:2 fejn jgħidlek u jiġu fuqek dawk il-barkiet kollha, għajduha barkiet kollha. Halleluja. Għax tkun smajt u bdejt sewwa il-leħen tal-mulej Alla tiegħek. Ara fejn l-weda tobd il-mulej u l-barkiet kollha todhom qasqat. Halleluja. Thank you Jesus. L-ubbidjen tal-kelma tal-Alla hija ċavetta biex tiftaħ is-smewwiet fuqek biex tirċievi. Amen. Ubbidjenza hija deċiżjoni li trid tieħu ta' kuljum, ta' kull ħin, ta' kull sekonda. Għandek jew m'għandekx aptit. Ħafna mid-drabi mhux se jkollok aptit għax il-ġisem imur kontra l-ispirtu. Mhux se jkollok aptit, però inti ħatamel għażla. Inti l-lum tal-mulej int mejjet għalik innifsek mela jien ħanejx għall-glorja tal-missier. Ħanamilha jew kella ħanamilha meta għandi aptit. Jekk ħanamilha meta għandi aptit, m'intix werti tal-isem tal-mulej.
M'intix Kristjan li verament mitta li kien nifsek, il-ġisem għadu ħaj, il-ġisem għadu jrid tiegħu. Ma tistax teffordja. Amen. Halleluja. Grazzi Ġesu. Halleluja. Mela, semmejna il-fidi u semmejna l-ubbidjenza, imorru id fid, ma jistax ikun hemm waħda mingħajr l-oħra. Amen. Issa. Halleluja. Aqdu bil-ferħ il-mulej, itlu quddiemu bana ferriħija. Halleluja. Grazzi missi. U tfajta biżbal fil-kontest ħażin. Proset. Halleluja. La partikol. Hija waħda minnhom hija waħda minnhom din hija li aħna rrid ikollna u din hija importanti li nagħmluha li aħna ngħixu bir-ratt il-ħajr. Ngħixu li rridu nkunu with thanksgiving. Li aħna ma ngergrux. Nafuha, ngħixuha. Ma ngergrux. Nitkellmu żej fuq iktar tard. Sakemm insib il-biċċa. Okay? Numru 3. Nuqqas ta' maħfra u imrar. Wow. Mattew 6:15 sibtu diħa jaqra l-pastor l-ewwel imma mbagħad ma raxar versi lu wara. Imma jekk intom ma taħfrux lil-bniedem il-ħtijiet tagħhom anqas missierkom ma jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Di ħafna drabi l-ispirtu ta' familjarità ġalkom taqbżuha. Naf xi ngħid. Din hija serja. Għax issa hawnhekk qed nitkellmu mhux biss li tieqaf tieħu l-barka, li tieqaf tirċievi, imma titlef is-salvazzjoni hawn qed ngħidu. Maqtuf minn Alla, proset. Din hija serja ħafna. Nuqqas ta' maħfra semmija hija wkoll. Li tiddivorzja lil dak li jkun. Meta tiħfer ġifieri tiddivorzja l dak li jkun. Għax inti tinħeles minn dak l-imrar li inti għandek għalih. U hekk hu. Tiftaħ il-gaġġa, nħobb ngħidha jiena, tiftaħ il-gaġġa biex joħroġ u tinduna li dak il-persuna li ħareġ huwa int. Inti ħad tiftaħ minn għalek ħad toħroġ lilu u tkun ħriġt int. That's it. Għax hu is probabbli jiġi milli qed taħseb int bħalissa, ejja nkunu ċari u skjetti. Sewa, imma int tkun inħrist minn dak l-imrar li by the way imarrat li by the way iġi huwa l-iżjed kawża ta' mart fil-fiżiku wkoll apparti mentali. Għax huwa l-ikbar stress li jġib l-istress u l-istress huwa l-ewwel killer. L-imrar, in-nuqqas ta' maħfra. Jiġifieri jekk illum għandek xi ħadd li int ma tistax taħfirlu, għamel pjaċir lilek innifsek. Iva, fittex wiċċ il-mulej ħadtik is-saħħa biex taħfirlu. Is-saħħa diġà tajilek, inti trid tuża. Jiġifieri li inti trid titlob għalih mhux talba ta' malaj. Trid titlob għalih qisu ibnek. Qisu martek. Sewwa? Titlob għalih biex hu isalva, biex hu isib il-mulej, biex inti meta taraħ tħoss imħabba. Iva, jista' jseħħ dawn li kollu, il-għala, għax dak li għandek ġo fik huwa lilin mill-emozzjoni li għandek inġo fik. Amen. Halleluja. Mela dik hija waħda mill-muntanji li semma f'Iżajija, in-nuqqas ta' maħfra, dik titwitta għax inkella mhux ħatara s-salvazzjoni tiegħek. Raba waħda li hija l-eruq ta' kollox hija l-gburija. Il-gburija. Il-gburija ġagbu 4-6. Ħajati grazzja akbar minn hekk, għalhekk l-Iskrittura tajt Alla jaqaf il-gburi
u jagħti l-grazzja lill-umli. Amen. Hija l-gburija kienet l-ewwel dnub li qatt sar minn Luċifru stess. Il-gburija li tiegħi tittgħaddi. Il-gburija hija l-eruq ta' kull dnub ieħor, oqgħod taħseb naqa'. Hija l-eruq ovvjuda nafuh u żgur li nafuh. Ġo River of Love tiġi pritkata 360 degrees il-kelma tal-Alla. Nafuha imma tnejxuha. Qed ngħixuha. Il-mument li jiena ngħid il-jien ħajħu over. Il-mument li jiena tittaddi tiegħi, il-mument li rid nider jien, il-mument li tħoss dak għax xi ħadd ħapostok. Il-gburija tqarraq bik għax iġġalek taħseb li inti wasalt. Imma tnessik l-umiltà li hija ċ-ċavetta li fetħitlek il-bieb biex titweled minn ġdid. Forsi tajt li qrajt u bdejt istudja l-kelma tal-Alla. U għax issa tallibt naqra mill-kelma tal-Alla u kellek revelazzjonijiet f'ċertu areas. Taħseb li wasalt. Mentri meta verament qed tistudja l-kelma tal-Alla tifhem kemm għadek il-bogħod. Tibda tara tajt, wow. Bil-grazzja tal-Alla ħanamilha, però għadni l-bogħod. Għax dik mera ma tikdibx. Dik mhux se tgħidlek minnu l-isbaħ tar-renju. Bħalma tagħmel min kienet dik ta' Snow White Frozen. Cinderella kienet irġa'. Imma Snow White kienet. So, il-kelma tal-Alla ma tikdibx. Il-kelma tal-Alla hija verità u taqta bħal sikkina bġiex tixruf. Ma wasanna mkien imma qed nimxu. Imma iva qegħdin iva nibqgħu narfu iżjed u iżjed li mhux il-jien imma x'jien issa ġejt totalment dipendenti fuq Kristu. Iva, iżjed ma tkun taf fuq il-kelma, iżjed tifhem li jint totalment dipendenti fuq il-mulej. X'indipendenza għandi bżonn iżjed fejn il-mulej ħawilni biex inkun aqoċċa ma' ħaddieħor, ħalli nkunu ta' fema waħda, ħalli s-saħħit tagħna nużawhom għal glorja tismu. Hemmhekk fejn tur ir-revelazzjoni li jint għandek revelazzjoni tal-kelma tal-Alla. Halleluja. Huwa ovvju imma kemm narawha tiġri. Huwa ovvju iva, huwa ovvju, imma kemm narawha tiġri. Sinjal li mhux ovvju għall-azzjonijiet tagħna ta' kuljum. Il-ħames waħda ovvja ħafna id-dubju l-biża li ħakmet id-dinja. Ħakmita id-dinja. Id-dubju l-biża. Dawn l-affarijiet irridu nirċivuhom, ma nistgħux ikunu neffordjaw ikunu f'ħajjitna laqqas ħint tagħhom. Id-dubju l-biża. Ġagbu wieħed 6 u 7 jitkellem hekk. Mela ħa jitlob bil-fidi bla ma jitħasseb xejn. Għax min jitħasseb ikun jiġbaħ lill-mewġ tal-baħar imqanqal u mqalleb bir-riħ. Bniedem bħal dan m'għandux jistenna li se jaqla xi ħaġa mingħand il-mulej. Mela, id-dubju hija l-oppost tal-fidi l-ewwel punt, proset. Tafuha, żgur li tafuha. Imma fil-ħajja tagħna ta' kuljum, meta inħarsu lejn il-monstri li jidhru ikbar milli huma, il-monstru tal-COVID, għandu isem, u żgħir ukoll biex taxxaqa. Jinżel ikollu, imil ikollu, għalfejn qed nibqgħu nibżgħu, għalfejn qed nibqgħu niġu kkundizzjonati. Mhux u biss, x'inhija l-biża' tiegħek illum mhix se tlaħħaq mal-ħajja?
għadu kemm tkellem fuq għal-pastor. Mussa tlaħaq mal-ħajja, jieħu ħsieb la safar, jieħu ħsieb il-xejjex, jieħu ħsieb kollox. Mussa jieħu ħsieb lilek li għamlek fl-immaġni tiegħu. Come on. Il-wil tiegħu. Ibnu, bintu, l-Aziz. ħajħallik waħda, iva, ħajkun hemm momenti fejn m'intix qed tħoss mal-ewwel għax aħna ngħixu u aħna mdorrijin f'Credit Card Society. Għandi rrid nixxi xi ħaġa, bum, itfass tinħallas għada. Aħna mdorrijin, issa iżjed ma morru fid-dinja aqbadħu mal-ewwel għandu m'għandix, ħanoħodha. Dik imdorrijin fiha. Però l-mulej biex ikabbrek fil-karattru tiegħek, biex jagħmlek bħalu, sewa biex jirrinjujalek moħħok, biex iġeddidulek, sewa ħajtik il-momenti ta' prova, imma ma jfissirx li mhux qiegħed hemm, qiegħed along your way biex jarak jekk intix ħadd iddikjara d-dipendenza tiegħek fuqu, jekk qed tafda biżejjed fih. U iva ħajħilsek, mhux biss ħajħilsek, dan ħajkun bistaġun, għax ħajkun hemm l-abbundanza waraha f'isem Ġesu Kristu. Halleluja. Il-biża hija verament kif qal il-pastor l-ewwel, hija l-ikbar arma li uża l-għadu. U dik li żżomm ħafna nies. Dawk li qegħdin YouTube nistama li hemm ħafna minn ħuti hemmhekk li ilhom ma jiġu. Tħallux il-biża twaqqafkom milli tiġu fejn Alla ħawilkom. Tħallux. Ejja u lura il-mulej irid jużana kollha f'daqqa, rridu ninkoraġġixxu l-xulxin, nissigurak li l-mument kif tiġu tagħmel il-pass, dik il-biża kollha titlaq. Għax fejn hemm id-dawl tal-ladlam ma jistax joqgħod. Ejja lura. Et nistennewk għad ħossok kundannat, għad taħseb li aħna ngħidulek issa ġida. Le, ejja ħanifirħu bik bħalma l-missier feraħ bil-liben li tela u reġaġi. Halleluja. Ejja lura. Lord, is-sitt punt hija qalb ingrata. Hawnhekk ridet titwalli. Il-qalb ingrata li aħna ma nkunux grati lil dak li tana kollox. U naqraw di Psalm 92 verse 2. Tajjeb li nfaħru l-mulej li nannu lill-ismek int loli. Dik l-espressjoni ta' mħabba u rattirħaj leħ mux ġast najdu għax rajna s-san tal-ġurnata, imma verament nitax unfaħru lil dak li tana l-ħajja ta' dejjem. Halleluja. Halleluja. Grazzi mulej. Jekku tajjeb li nfaħru l-isem tal-mulej, kif qalaw, u li nkunu grati leħ, mela ħażin jekk ikun bil-kontra, le? Mela, jekk aħna let jgħidlek fl-iskrittura tajjeb li nfaħru l-mulej, mela ħażin jekk tgerger, le? Mhix hekk, l-oppost, sewwa. Kemm nies tilfu l-art imweda mħabba tgergir? Kemm? Amen. Ekku, ġenerazzjoni sħiħa kienet għax nstmata ħażina dik l-ammen għal minn mhux qed jisma'. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Anke xjenza titkellem li jekk tgħix grat u pożittiv tkun kapaċi taffronta l-ħajja aħjar. Xjenza tajba tippuntek lejk il-mulej. U din hija parti mix-xjenza tajba. Ekku, jekk inti titkellem pożittiv, jekk inti x'qed tattira pożittività. Il-ħin kollu. Għax in-nies iridu jkunu miegħek ukoll, għax inti tkun bniedem pożittiv, bniedem li qed tinkoraġixxi, bniedem li qed tqanqal lil ħaddieħor sewwa. U iva, kull min jiġi miegħek imbagħad jieħu jgħidula jieħu dik il-vibe ta' pożittività. Halleluja. Hekk irridu nkunu, għax il-għala pożittivi, għax nafu
The end result. X'inhu l-end result? Aħna rebbieħa diġà fi Kristu. X'jonqosna iżjed? Aħna nafu li l-gwerra diġà trebħet. Il-battalji qed jiġu, però nafu li l-gwerra diġà ntrebħet fi Kristu. Mela nafu l-final tal-ktieb. Allura, eventualment ħanasal hemm. Mela jien ħanejx bratt il-ħajr għax dak li qed jiġi biss biex jibnini. Qed jiġi biss biex jallimni inkun iżjed bħal Kristu. Allu nafuhom daw l-affarijiet u żgur li nafuhom, però qed ngħixuhom. Come on guys, l-ewwel wieħed jien. Ara swaba kollha. Come on. Sewa. Grazzi mulej. L-ewwel ta' Korintina 10:9 u 10. Anqas ma għandna nġarbu l-mulej kif xi wħud minnhom ġarbuh. U erduhom is-sriep. Anqas ma għandkom tgergru kif jagħmlu xi wħud minnkom u eridhom il-qerriet. Min eridhom? Smajt xitan. Il-ġudizzju tal-Alla. Il-ġudizzju tal-Iva. Mela Alla jeqret, il-ġudizzju tal-Alla ġej. Il-ġudizzju tal-Alla ġej. Għad gergir l-ard belatom meta kienu qegħdin apparti tgergir kien hemm l-idolatrija wkoll, imma it-tgergir beda kollox. Meta niżel Mosè wara dawk l-40 jum, niżel Mosè ra xalar u tbaħrit imma beda kollox it-tgergir. Għax aħjar konna l-Eġittu, għax aħjar hemmhekk, issa hawnhekk ġi biex joqal raġuni waħda biex joqtonna bil-ġuħ. Hekk, tgergir. Alla ma felaħiex u waqgħet il-ġudizzju fuqhom. U l-istess ħajjiġri. Aħna rridu nkunu nies ta' qima, nies ta' rattir ħajr. It-gergir, il-moment li ħangergru, irridu nifqu f'isem Ġesu Kristu. Il-moment li jibda ġej l-ħsieb kisru mhux li jiġi trasmess lejn il-ħalq. Kif jiġi l-ħsieb? Le, ma rridx ingerger għax jiena ibben il-mulej, bint il-mulej, jiena nfaħħar il-mulej b'qalbi kollha. Ma rrid nagħmel xejn li weġġa l-mulej, li naffar l-ispirtu li għandi ġo fija. Alleluja. Is-seba' waħda, l-egoizmu. Egoizmu huwa meta taħseb biss fik innifsek. Nafuha, żgur li nafuha. Jew inkella li tkun ċert li nqdejt int u mbagħad jekk jibqa' xi ħaġa naħseb f'ħadd ieħor. Hekk ma tkunx qed tagħti l-aħjar li Alla, lill-Alla jew lill-għajrek, sewwa, għax meta tagħti l-għajrek qed tagħti l-Alla. All right? B'din l-attitudni l-offerta ta' Kajin ma ġietx aċċettata minn Alla. Għax taħ out of the abundance. Taħ mill-żejjed li kellu. U mhux għax wieħed taħ ħaxix u l-ħor bil-laħam mhux naf jien. Laħam il-għala. Għax hu taħ l-aqwa li kellu qabel, l-aqwa li kellu offrih il-mulej. L-ieħor taħ li kien baqalu minn tal-aħħar tal-petkalija. Lera, ma, apparti ċe. Li kien baqalu z-żejjed, li z-żejjed taħ u ma ġitx aċċettata. Xi ħaġa li ma taħx the best. U din għandha tirrifletti fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Di għand aħna verament qed nagħtuh l-aqwa ta' kull ħaġa l-mulej u mhux biss finanzi ta' qed nitkellem hawn. Qed nitkellem l-aqwa ħin, l-aqwa kull ħaġa, kull deċiżjoni hija msawra fih. Jew il-mulej tfajni f'każella postali jew nkella f'biċċa slot mill-aġenda tagħna immorru nżuruh naqra u nitilqu lem. Jew l-aġenda tagħna hija l-pedament tagħha
Wow! Nafuhom daw, iva, imma qed natwawhom fil-ħajja tagħna? Ma nafx. Kieku qed natwawhom kollha żgur li Malta hija tal-mulej kollha. Bin-nies li hawnhekk kieku kollha tnamlu dan u qed nagħmluh b'impenn għax mitna lilna nnifisna u naraw il-qawwa l-glorja talla, kieku Malta hija tal-mulej. Kieku hija gvernata min-nies tal-mulej. Kieku kull sfera hija mmissa, l-isptarijiet huma vojta. Żgur. 100%. Grazzi mulej. Din l-attitudni l-ebda offerta parti ta' Kajin, l-ebda offerta tal-Farizej ma kienieċ tagħti ġieħ lill-Alla. Għax kienet mill-abbundanza li kellhom. Kontrast qawwi mal-offerta li għamlet l-armla. Li tat li kien baqala. Li kien baqala tagħtu. X'onora il-mulej? Il-mulej osserva. Il-mulej f'dak l-isplendur tat-tempju kollu, x'kienet iħares lejn il-qalb dak il-ħin ta' min qed jagħti. Mulej ma jinteressax mix-xinxilli. Il-mulej jinteressax mill-qalb tagħna fejn qiegħda. Aħwa. Ħalli l-mulej jkellimkom fil-qalb. Halleluja. It-tmien punt. Familjarità. L-aħħar punta. Mark 6:5. U hemmhekk ma seta' jagħmel ebda miraklu Ġesu. Ħlief li qiegħed ideħħ fuq ftit morda u jfejjaqhom. Ġis punti minn di. Waħda l-inqas ovvja hija l-fidi tiegħek biżżejjed biex tfejjaq. Jista' ma jkun hemmx fidi f'dak il-post u xorta tfejjaq. Imma dik hija side note. B'xejn. Kif jgħid il-pastor? B'xejn. Neħdu naqqa minn għandu. Imma kienet propju l-familjarità. Il-familjarità li ma setax jagħmel ġubijiet kbar il-mulej fosthom. Għax kienu qed jisuh bħala it-tifel tal-mastru daxxa li rtrabba magħhom. Da kif daqqa waħda minn bniedem normali fostna wieħed minn tagħna daqqa waħda jitkellem b'dil awtorità kollha. Ta' telgħu rasu. Il-familja tiegħu stess ħasbita hekk, Il-familja tiegħu ġifieri taqtawx qalbkom il-familji tagħkom guys. Għax fl-aħħar kienu kollha f'dik il-kamra ta' taqtawx qalbkom mill-familji tagħkom. Għax fl-aħħar jekk tibqgħu fidili għall-kelma li jaraw il-Vanġelu ħaj tal-missier jgħix ġo fikom, fl-aħħar iva jiġu convicted. Ibqgħu hemm. Ġalhom x'jaħsbu li intom qed tattendu klabb tal-ħamiem. Imma tittendu fil-ġisem qed tkunu parti mill-ġisem ħaj ta' Ġesu Kristu, halleluja. Irridu niġġieldu bis-serjetà sħiħa bħal kankru niġġieldu l-ispirtu ta' familjarità. Għax la ħadd irċievi mill-missier spiritwali tiegħek, mill-om spiritwali tiegħek. Ma ħadd irċievi minn għand ħadd. Li inti tiġi hawnhekk ta' rutina, rutini huma tajbin, però jaf tidħol f'rutina li ma tħallikx tirċievi iżjed. Fis-sens li inti ġejt parti mill-amara, mentri int għandek tkun parti minn dik il-magna tal-ġisem ta' Kristu. Amen. Tħallix l-ispirtu ta' familjarità. Jekk inti tħoss li m'intix qed tirċievi, issa ibda itlob, issa bda għajt, iva ġbitni darba kien hemm moħħ ma nafx min li qasem mal-pastor kienet li l-mument li jibdi
taraħ blenti differenti ħanajdu hekk, bdiet tara iżjed preachers tiegħu. U dik hija waħda mill-affarijiet li iwettqu dan il-montanja dal-monstru tal-familjarità. Li inti titlob għal persuna, li inti iva anka tbierek il-persuna. Tbierek il-persuna tagħmel xi ħaġa li l-ġisem ma jridekx li tagħmel. Ħalli verament inti tkun tista' tkisser il-madmat tal-familjarità. Ma nistgħux niffordjaw bħal nuqqas ta' maħfra li konna l-familjarità għax iġġibna bħal dak il-kallu li jkun oħxon ħafna li laqqas tibda tħoss u ma tibqax sensittiv. Il-familjarità hija il-kallu fuq ir-ruħ tagħna l-aħwa. Daqshekk hija perikoluża. U meta tibda timxi fuq in-nar perikoluża qas tibda tinduna li qed tagħmel hekk għax issa ġejt familjari. Issa il-molla inġibdet iż-żejjed ma tistax terġa' tmur lura. Noqogħdu attenti. Ħafna min-nies telqu minn hawn mhux għax dottrina ħażina, mhux għax ma qablux ma xi ħaġa rigward teoloġija, imma telqu għax bdiet il-familjarità. Il-familjarità xi ġibek ma tibqax tibda tara l-pastor bħala wieħed minna li hu wieħed minna to a certain extent, imma xorta huwa l-awtorità li Alla poġġa fuqek, tibda tarah li isma' imma kemm ħajdu jgħid l-istess. Jiena daw l-affarijiet nafu. La tajtek, sinjal li mhux qed tużhom f'ħajtek. Diġà, sinjal li huwa ovvju għalik f'moħħok imma f'qalbek għadek il-bot. Ma niżlux. Għax inti f'qalbek għandha biss tkun ratti l-ħajr għal min qed jitimak, għandha biss tkun iva nfaħrek mis-Sir Qaddis, proteġġihom, iva dawwarhom bl-imħabba qaddisa tiegħek mis-Sir Qaddis li xejn ma jiġrilhom, imlihom bl-erf għax kull deċiżjoni li jieħdu jibfitwaw il-ġisem kollu mulej. Proteġġihom int mis-Sir Qaddis. Hekk tkisser il-familjarità u qed indum iżjed fuqha di għax hija waħda mill-ar. Mannu qasta maħfra. Il-familjarità tfisser li tidra xi ħaġa u toħodha for granted. Titlifilha l-effett tagħha u ġġib saħansitra l-iżjed qawwa potenti li qatt teżistiet bla effett ta' xejn. Taf li jint għandek bdir b'dan il-monstru tista' ġġib il-qawwa potenti l-aqwa qawwa li huwa Kristu nnifsu tista' ġġib l-effett tiegħu fix-xejn bħalma ġaraw ġodaru l-istess int. L-istess int li ma tirċivix għal ħaġa. Li inti ma tirċivix. Allura għandna bżonn neżaminaw lil nfusna biex ngħidu le għal dan il-monstru tal-familjarità. Il-kura hija li titlob għal pastors, għal ħutek, titlob biex tibqa' umli, li tibqa' b'kapaċità tieħu korrezzjoni. Kapaċità li inti tajt I'm teachable, iva, ħanoħodha, iva, minix ħaniħu għalija, ma rridx nieħu għalija l-ebda mod. Imma rrid inħalli l-mulej. Jallimni x'in nagħmel ħażin mulej. Dik hija li dejjem tara int fejn għax il-mulej hija dejjem tajjeb, hija dejjem kollu dejjem l-istess. L-istess ħaġa jiġri bejn il-koppji li meta ikunu għadhom ferħanin b'xulxin dak in-nar jikwi. Kollox sabiħ u kollox iferfer. Le. Kollox sabiħ. Kollox hekk, kollu jiġri għad-dilħin ħankun magħha jew ħankun miegħu. Imma meta tibda tidħol il-familjarità, jekk ma neħdux azzjoni fuqha, nibdew nisimgħu vrus li tisma' ħafna, aħna sirna bħal aħwa ta'.
Xi tfisser dik? Il-familjarità ħakmitek. Sirna bħal aħwa. Ġifieri birda l-xulxin. Nejnu l-xulxin fejn hemm bżonn nkunu hemm għal xulxin, imma dak il-fervur, dik il-passjoni, dak kollox telaq. Dak kollu jagħmlu il-familjarità għax ma' martek, ma' żewġek. Insejt il-kelma thank you, insejt il-kelma ta' apprezzament, insejt li turija kemmija ta' valur għal ħajtek, jew kemm hu għal valur għal ħajtek. Insejt, mhux għax insejt, għax issa tant ħalt frutina li ġejt li m'għandekx dik il-passjoni. Ħanalaq. Illum rajna ftit mill-kawżiet ftit li huma ewlenin, imma ftit mill-kawżiet li jżommuna milli nirċievu dak li Alla għandu għalina. La issa nafu ejja nagħmlu minn kollox biex ninħelsu minn dak kollu u l-aqwa mod biex jiseħħ dan irridu numiljaw ruħna l-ewwel ħaġa. Quddiem il-mulej u ngħidulu minn qalbna tkun magħmula ir-rida tiegħek. Dik waħda. Mhux barba, il-ħin kollu il-ħin kollu. Mhux bil-kliem biss. Immissa rridu nittrasferuh fl-arġier tagħna. Intimità fil-kelma tal-Alla, daw kollha nafuhom l-aħwa, imma kemm qed nagħmluhom il-ħin kollu. Ta' kuljum nozzu fil-preżenza tal-Alla, nozzu rridu ta' mhux ġast naqraw, isna naqraw fairy tale ta' nozzu fil-preżenza tal-Alla. Li il-mobile itir, dak kollu li tellifni itir, jiena u l-mulej. Dik tfisser ta' fil-kamra ta' ġewwa. Li ma jkun hemm l-ebda tfixkil għax Alla huwa l-aġenda. Impenn biex ngħixu il-kelma tal-Alla. Impenn. X'inhu impenn? Impenn għandu m'għandix aptit ħanibqa' nagħmilha. Osta kollox jiena jekk m'għandi xejn konsistenti f'ħajti, din tkun konsistenti. Dak hu l-impenn. Commitment. That's it. Inħallu lill-Alla jużana fejn hemm bżonn u mhux fejn għandi aptit. Hello! Fej trid tużani mulej, mhux. Tħoss in-naġġa x'dejjem jurilek in-naġġ il-mulej jekk tibqa' sensittiv għall-ispirtu. That's not my calling, mhux ħanamilha dik. Jew nkella mhux ħanajdlu dik il-kelma u min jaf se jgħid. Dik parti mis-selfishness li titkisser. Kemm il-darba, kemm kien hawn nies, min jaf oqgħodu waħsbu kemm kien hawn nies li inti stajt miss, li jien stajt immiss, u ma missejthomx imħabba dir-raġuni. U setgħu ħallew dil-ħajja. Kont huma stajt tkun int l-unika Kristu li qatt jintaqa' magħhom. Daw l-affarijiet irridu nirriflettu fuqhom, ħalli joħolquna sense of urgency ġo qalbna. Dan kollu l-aħwa huma affarijiet li lilna jwaqfuna milli nirċievu. Il-ġimgħa d-dieħla għandna konferenza. Mhijiex just an event. Huwa qed nitolbu qed infittxu wiċċ il-mulej biex verament il-mulej inħossu il-preżenza tanġibbli tal-mulej. L-inqas li nistgħu nagħmlu hija nonorawha. U nonorawha billi nippreparaw għaliha. Għax il-mulej jara l-qalb, il-mulej jaf li jekk inti kif ħadd tidħolaw maġġel, mitħsibijiet, jew kella verament tanti li nipprepara liha li issa jiena lest li nistenna, lest li nara l-qawwa tal-Alla timmanifesta. Lest li jien niġi użat biex il-qawwa tal-Alla tiġi manifesta. Se tallimni mulej, se nagħmel biex kif ħaninbidel jien mulej f'dan kollu, dak l-aġġ, dak in-nar għall-Ispirtu tal-Alla biex jaħkimna l-aħwa.
Ejja nqumu bil-wieqfa. Grazzi Mulej. Grazzi Missier. U ejja namlu dil-konfessjoni. Stqarrija. Ejja ngħiduha, imma rridu nagħmluha b'impenn. Tajdix għax qed ngħiduha kollha bħal naċ ta' bendu. Għajda għax trida. Għajda għax tixtieqa. Għajda li forsi ma tafx kif ħatamel imma għandek rida qawwija li tagħmilha. Għax il-bqija l-Ispirtu Santu ħajorik l-affarijiet kollha. Jekk għandek laċċ huwa iċ-ċavetta. Missier Qaddis, nirringrazzjak tal-opportunità li ttina biex jiġu momenti fejda naraw il-glorja tiegħek. Grazzi Mulej tal-li inti qed tipprepara il-kellima biex inti tkun tista' tużhom għall-glorja tiegħek. Nitolbok għalihom kollha Mulej biex inti tmissilhom qalbhom biex jiġu preparati bħal qatt qabel lesti li jħallu lilek timmanifesta fostna Mulej. Grazzi Mulej tal-lum jien ħanamel impenn biex inkun dak il-persuna li inti wellitni mill-ġdid biex inkun. Grazzi Mulej tal-li jien mhux iżjed ħanejx għalija nnifsi imma int li tgħix fija. Natik il-glorja, natik il-qima u grazzi Mulej ta' dak kollu li ħatamel f'dil konferenza. Jekk kelli f'moħħi li forsi niġi darba jew tnejn, aħfirli Mulej. Jien bilaċċ għalik, jien rrid kollox, jien bil-ġuħ Mulej. Ma nistax ma nieħux dak li int għandek għalija. Grazzi Mulej tal-li qalbi ettejni biex indawwar dak kollu li mhux ġej minnek u qed twettili triq biex inkun nista' ngħix f'dik il-line divina, dak id-divine alignment biex jinkun nista' nirċievi dak kollu li inti għandek għalija. Dan niddikjarawh u iva u nigglorifikaw għalih f'isem Ġesu Kristu Sidna. Amen u amen. Ejja nagħtu glorja l-Mulej. Nagħtuh il-qima li huwa ħaqqu. Halleluja. Grazzi Missier. Halleluja. Halleluja. Kinti persuna għadek ġejt l-ewwel darba ġo dal-post, jon kella tismana minn fuq YouTube, u għadek qatt ma tajt ħajtek il-Mulej, dan huwa propjament l-ewwel punt. Irid ikollok il-fidi li semmejna. Sewwa. Jekk inti dak il-persuna li inti għadek ma tajtx ħajtek, ma miltix deċiżjoni konxja u ddikjarajta f'fommok, jekk għadek ma milx dan, issa l-moment li tagħmilha. Amen? Grazzi. Mela kinti titlob din it-talba minn qalbek u tistqarra, inti llum ikollok il-ħajja ta' dejjem. Mela la issa taf x'inhi tista' titloba minn qalbek, sewwa? Għalhekk itloba mija issa stess u għajda b'fommok, mhux ġo qalbek, b'fommok l-istqarrija, Rumani 10:9 tistqar b'fommok, okay? Grazzi Mulej. Missier Qaddis, grazzi tal-li tajtna is-salvazzjoni tiegħek permezz ta' Ġesu Kristu. Grazzi tal-li Ġesu miet xerred demmu għalija biex jaħfir li d-nubbieti kollha ħasseħta fuqu għalija biex jinnieħu il-wirt kollu tiegħu fuqi. Grazzi tal-li reġa' qam bekk eleb id-dnub u l-mewt u jiena nemmen dan. U issa la nemmen dan jiena naċċettaħ bħala s-sid u s-salvatur ta' ħajti. U issa niddikjara la huwa s-sid ta' ħajti li l-ħajja li ngħix mhux ħanejxa jien iżjed imma hu li jgħix ġo fija. Dan niddikjara minn qalbi
fissem Ġesu Kristu. Jekk inti kont tlabt minn qalbek din it-talba l-ewwel darba, nixtiednek biex tiġi hawn quddiem u jekk xi ħadd fuq YouTube għamilha iva nistiednek biex tiġi hawnhekk tikkuntattjana. Ħadd ingħaqad ma' familja li perfetta mhijiex, però min iżomma huwa perfett li huwa Ġesu Kristu. U għalhekk nistednukom tinaqdu magħna, ħankunu ħaġa waħda, ħanikbru flimkien fil-mulej u ħanaraw il-qawwa timmanifesta fostna. Nistednukom tiġu, aħna il-services tagħna jkunu l-erba u l-sibt fis-7 ta' filgħaxija, it-tnejn bil-Malti u l-ħadd filgħodu fl-10 bl-Ingliż. Qabel nippreparaw mill-aqwa permezz tat-talb. Sija qabel. Ejjew naqdu magħna ħankunu preparati għal dak li l-mulej jkun ħajamel fostna. Inselmulkom Facebook, nirringrazzjawkom tal-li naqadtu magħna u iva jekk intom qegħdin Malta ejjew żuruna. Jekk intom m'intomx parti minn knisja oħra ejjew inaqdu magħna. Halleluja. U nirringrazzja l-mulej għalikom u nfaħruh u naduraw.